Aktar minn 5,000 euro nġabru Briss Puttinu fl-ewwel edizzjoni tal-Cars Unlimited and Coffee li kienet organizzata fil-Marina ta' Samezon. Għad-dilettanti ta' numru ta' karozzi lussużi, il-ġurnata tal-ħadd bdiet minn barra stabiliment fil-Awra minn fejn il-karozzi telqu wara xulxin lejn Samezon. Mal-wasla fil-Marina, il-pubbliku seta' jara dawn il-karozzi privati parkjati u anke joħu ritratti tal-okkażjoni magħhom. Din l-attività l-ewwel waħda tax-xorta tagħha li ġabret da' stand karozzi lussużi f'post wieħed ittellat mill-kumpanija Cars Unlimited Premier ta' Burmarrat. Il-mira tal-kumpanija hi li attività bħal din tittella ta' kull sena ħalli tingħata aktar għajnuna lill-laqdiet fil-bżonn. Il-fondi li nġabru Briss Puttinu waslu wara li x-xufira kollha li parteċipaw intalbu jagħtu donazzjoni personali. Fost il-karozzi preżenti kien hemm dawk tat-tip Ferrari, Aston Martin, Lamborghini, Porsche u Bentley fost l-oħrajn.